Aktar persuni qed jappellaw biex id-deputat nazzjonalista Tony Bezzina iħallas għal emilu u jerfa' responsabbiltà politika. Fuq One Week, l-opinjonista Jess Saliba qal li Bezzina għandu jirriżenja. Li kont jiena kont nirriżenja. Jiġifieri fil-punt tal-fatt illi l-għonet anka b'sens ta' lealtà lejn il-partit imbarazza lill-partit bil-mossa li jagħmel u li kont jien nieħu dik ir-responsabilità u kont nirriżenja għal Emili. Saliba innota wkoll l-ipokrizija politika tal-Partit Nazzjonalista fejn Bezzina applika għal villa bi swimming pool fuq ODZ meta kien wieħed mill-awturi tad-dokument tal-Partit Nazzjonalista għall-Ambjent. Kien mhux żball, ġenwin ma kien żball illi kellu ma jsirx. Ġifieri ma naħsibx li kien għaqli illi Tony Bezzina għamel din l-applikazzjoni f'kuntest ta' illi qed jiġi avdat bit-tfassil ta' politika illi hija marbuta mal-ambjent u fejn hemm ħafna enfasi fuq l-ODZ. One Week iddiskuta wkoll il-liġi l-ġdida għall-medja. L-opinjonista Jess Saliba wkoll kellu kliem pożittiv għal kif din il-liġi tħares lil ġurnalisti u l-istampa f'pajjiżna u hija aġġornata għaż-żminijiet tal-lum. Qegħdin nessistu wkoll għall-fatt illi opinjonijiet saru fatti. ċoe, opinjoni jew allegazzjoni hija aktar rar, però opinjoni llum saret fiha nnifisha aħbar. Fejn qabel kellek persuni ta' ċertu statura illi jitkellmu huma opinjonisti u mħarġa. Fl-istess programm ipparteċipa l-ekonomista Aron Farrugia li nnota l-aġir ta' Simon Busuttil li din il-ġimgħa ma xeċ fil-qorti fuq allegazzjonijiet li ilu għaddej bihom. Mbagħad il-kwistjoni ta' governanza mela dana qiegħed jibni attakk kontinwu kif qal il-Prim Ministru fuq il-Labour Party fil-Gvern fuq affarijiet ta' governanza. Imma mbagħad meta mitlub mill-qorti isma' is-sostanzjali ftit għajt xi ħaġa jgħidlek insejt irid nara t-tekst ta' għalija this is not on.